Il-Partit Laburista jinsab imħejji għal kull eventwalità u huwa totalment iffukat fuq il-futur ta' pajjiżna. F'intervent fuq One Radio, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista qed jaħdem fuq manifest elettorali bi proposti realistiċi fl-aħjar interess nazzjonali. Aħna totalment iffukati fuq il-futur tal-pajjiż, totalment iffukati fuq il-futur tal-pajjiż b'realiżmu. Il-manifest li qegħdin naħdmu fuqu mhuwiex manifest li huwa wish list li noqogħdu naraw x'iridu dan laqdiet u n-nies u kulħadd. U ngħidu s-sama ħanatu naqra lil dan, naqra lil ieħor jisu biex ħadd ma jgerges, dak huma affarijiet tal-politika tal-passat. Il-Partit Laburista qed iħares lejn tnaqqis sostenibbli fid-deficit billi jaħdem fuq roadmap għat tkabbir ekonomiku li se jkun l-ewwel priorità ta' gvern ġdid. Għan li jista' jintlaħaq b'inqas burokrazija u nifsa akbar lis-settur privat. Biex inti tnaqqas id-deficit b'mod sostenibbli, inti li tikollok kabbir ekonomiku, dik hija l-ewwel priorità ta' dan il-gvern biex itqassam l-ewwel tikollok xi tqassam. U biex ikollok xi tqassam trid tkabbar l-ekonomija. U jekk ħanibqgħu ċassi bil-burokrazija li għandna llum bis-settur privat ma ħallux jaħdem, din il-tkabbir ekonomiku ma ħajnoħloq qatt. Joseph Muscat qal li l-kriżi ta' instabilità qed ittellef lil pajjiż għaliex mhux qed jittieħdu deċiżjonijiet importanti u l-inċertezza qed tkompli tiżdied. Il-ballun jinsab f'saqajn il-Prim Ministru għal Joseph Muscat u l-poplu se jkun qed jiġġudikah fuq id-deċiżjonijiet li jieħu u li fuqhom se jinżamm responsabbli. Il-legat tal-Prim Ministru, legacy ta' Lawrence Gonzi mhux ħajkun determinat mill-irħam li jkxef fil-Parlament il-ġdid, ħajkun determinat mid-deċiżjonijiet li qed jieħu bħalissa. U bħalissa fil-fema tiegħi qed jieħu id-deċiżjonijiet żbaljati fejn qed jżomm il-bżonnijiet jew ħsibiet li skont huma l-bżonnijiet tal-partit tiegħu qabel dawk tal-pajjiż. Għaddaqs illum ma kien hemm kunsens fil-pajjiż bejn is-soċjetà ċivili, il-mezzi tax-xandir u n-nies irrispettivament mill-kulur politiku tagħhom dwar il-bżonn li fiċ-ċirkostanzi tissejjaħ elezzjoni ġenerali. Joseph Muscat qal li l-unika raġuni għalfejn Lawrence Gonzi għadu m'għamilx dan il-pass huwa biex jibqa' kkakmat mas-siġġu tal-poter, anke jekk issa spiċċa wieħed minn żewġ Prim Ministri. Jien naħseb ilu ma jkunaw konsens fil-pajjiż fuq materja politika daqskemm hawn bħalissa fuq il-fatt li Lawrence Gonzi qiegħed iżomm lura u iżomm il-pajjiż ostaġġ tal-problemi politiċi tal-partit tiegħu sempliċement għas-survival politiku tiegħu. Il-mexxej Laburista qal li kien jistenna li l-Prim Ministru bħalissa jiffoka dwar l-isfidi tal-pajjiż fosthom fil-qasam tas-saħħa fejn is-servizz offrut qed jiffaċċja problemi minħabba nuqqas ta' finanzjament. Joseph Muscat qal li jekk hemm qasam fejn qatt m'għandu jkun hemm problema ta' fondi huwa proprju l-qasam tas-saħħa għaliex huwa ta' neċessità. Dwar il-kampanja ta' biża' li għaddejja minn Gonzi PN fost il-ħaddiema tal-SR Tekniku tal-Air Malta, il-mexxej Laburista serraħ moħħ il-ħaddiema dwar il-futur tagħhom taħt gvern ġdid u qal li l-ħaddiema għandhom jibżgħu biss minn min qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali batilhom ittra b'weditt surreali bl-iswed fuq l-abjad.